The Death of Snow White. The Death of Snow White hija interpretazzjoni ta' sfin kontemporanju ibbażata fuq il-ħrafa ta' Snow White u s-7 nani miktuba mill-aħwa Grimm. Din iż-żifna terġa' tagħti l-ħajja lil din l-istorja permezz tal-arti viżiva tal-lingwa ta' sfin. Breakfast News attenda għal waħda mir-rehearsals ta' The Death of Snow White li l-koreografija tagħha hija f'idejn Jolene Tabone. Ilna naħdmu fuq dan il-proġett minn Deċembru li għadda, ovvjament l-ewwel ikollna l-ewwel qisu 6 months nitkellmu, niltaqgħu, inċemplu xulxin biex ovvjament naqdu l-iskript, iktar ma nibdew noqorbu lejn iż-żmien nibdew naħsbu fuq iż-żeffina u fl-aħħar net jibdew il-choreographies. Immedjatament nistaqsija dwar minn fejn ġie l-isem ta' din iż-żifna. Tgħidli li ġie ppreżentat lilhom mill-script writer Marija Tewma. Nawpaka Dance Factory avviċinawni għax taqgħu jitroduċu l-istorja ta' Snow White kif kienet miktuba mill-aħwa Grimm għal sfin, għal movement. Ovvjament niltaqgħu ikonna meetings regolari u minn hemm ħareġ l-idea ta' kunċett u l-idea ta' script. Jolene tajt li għall-ewwel l-isem kien ftit xokkanti, iżda wara ħafna ħsieb iddeċidew fuq The Death of Snow White. Wara ħafna ħsieb bdejt naħseb wara kollox x'inhi l-mewt, x'inhija. Il-mewt għalfejn importanti għax hemm il-ħajja u l-mewt, il-bilanċ bejniethom, il-fejs tal-persuna li qed tgħaddi mill-ħajja minn xi titwieled sal-mewt huwa kollu moviment. Nistaqsi lil Marija Tewma dwar il-moviment taż-żeffina u kemm kienet ta' sfida għaliha biex tiktab dan it-tip ta' script. Dejjem iżżomm f'moħħok l-idea tal-ġisem u l-ġisem ta' żeffien, u l-idea ta' koreografija, l-idea ta' ritwal, l-idea ta' xi ħaġa li hija diġà rehearsjata u preżentata fuq palk bażikament. Il-protagonisti f'din iż-żifna kontemporanja huma Denise Buttigieg fil-parti ta' Tempestus, Deborah Juice ir-Reġina, Maurice Grech li tinterpreta l-parti ta' Snow White, Jana Demek il-Mera u Stepan Pekar il-Prinċep. Ħina naħseb kibirt ħafna f'din ix-show u fiha ħafna xogħol il-fatt li tilejn Malta l-ewwel darba huwa pass kbir għalina bħala tim. Imma l-aktar diffiċli l-irwol ta' żeffina jew l-irwol ta' parti mill-production team? Propjament it-tnejn jieħdu l-istess ammont ta' ħin u l-istess ammont ta' effort. Id-diffiċli għalit li tibbilanċjaw fl-imkien. Dan huwa Luca Zoppardi, il-moħħ wara il-200 kostum f'din ix-show. Għażilt illi nifoka fuq żewġ affarijiet f'din il-produzzjoni. L-element Ġappuniż li dak użajtu għal kostumi ta' Snow White u għal kostumi ta' Seven Dwarfs li huma wkoll is-Seven Deadly Sins. Imbagħad min-naħa l-oħra messejt tista' tgħid ma' imagery ta' dak kollu li huwa Gothic, li huwa Western qegħdin ngħidu fis-sena 1000 wara Kristu. Warajna qed naraw numru ta' kostumi, forsi tgħidilna ftit il-kostumi ta' min huma. Nibda minn dan. Dan huwa l-kostum li ser tmut bih ir-Reġina. Ir-Reġina ser tmut b'żarbun li qiegħed hemmhekk għadu work in progress ser jiġi gold plated. Il-kostumi bdew jinħaddmu f'Jannar meta ħadu l-iskript bil-ħjata tagħhom issir kollha fis-sajf. Din hija l-wedding dress ta' Snow White. Jiena nnutajt li l-materjal huwa flowing ħafna, kien hemm xi raġuni għaliex hemm dik il-flowness fil-materjal? Jiena qed niddisinja għas-sfin, ifisser kollox irid ikun jikkomplementa l-ġisem ta' żeffina. Il-materjali huma kollha printjajthom jiena, ifisser dawn huma ritratti li jinħatta pitturi jew inkella pitturi li jinsibt. Printjajnihom fuq id-drapp apposta, fuq id-drapp li għażilna aħna li jikkomplementa żeffina u użajthom għal kazz tixtaq jien ukoll ifser tista' tgħid li anke id-drapp mhux just mixtri, id-drapp huwa magħmul from scratch biex jikkomplementa l-kunċett tagħna. Ma jonqsux ukoll ċertu antikitajiet f'din iż-żifna, fosthom il-kimono li kien jintlibes f'okkażjonijiet speċjali fil-Ġappun. Dawn huma l-kostumi ta' Sakura. Sakura ser tkun it-Tree of Life ta' Snow White, ser tkun tirrappreżenta il-ħajja ta' Snow White prattikament. Din hija antikità, kimono antikità li ġibnija propjament għal din ix-show. The Death of Snow White hija l-ħames produzzjoni ta' Nawpaka Dance Factory, kumpanija ta' sfin li ilha mwaqfa mis-sena 2004 u li tul dawn l-aħħar snin tellat diversi produzzjonijiet. Jolene Tabone tispiċċa b'messaġġ lil dawk kollha li huma interessati
li jaraw din ix-show. Apparti l-istorja, apparti li huwa entertainment, apparti li huwa contemporary dance theater u li jintom tiġu hawnhekk biex tieħdu pjaċir u taraw xi ħaġa differenti milli forsi jimdorjin naraw is-soltu. Il-messaġġ tiegħi hu li forsi wara li toħorġu minn hawnhekk tkunu naqra iktar aware li xi darba maħniex ħanibqgħu għal dejjem u xi darba rridu mmorru u forsi nitħallmu bija nnifsi napprezzaw iktar il-ħajja li għandna li għalhekk hija daqshekk sabiħa għax fl-aħħar hemm il-mewt. So beauty defines death, and that is why the death of Snow White.